Mulej iftaħli xoftejja u fommi xandar it-tifħir tijek. L-lum hawnhekk niċċelebraw it-13 l-erba u kif qegħdin nagħmlu f'dawn l-erbat sejrin nagħmlu is-salmi tal-imqazza Verġni Marija. Illum li hija wkoll il-festa ta' Santa Marta. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Ejjew ħanfaħru bilena lil-mulej, ħanajtu bil-ferħ lil-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-għoljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu, arku btejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Għal 40 sena domt nistmenlu dan in-nisel u jinet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Sid glorjuża li filoli, fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħ għax int bħalibek safis qejt lil dak li ħalqek. Bibnek sawejtinna l-ħsara li dnub teva ġibet fuqna. Bitjubitek ftaħt modija biex l-imsejkna jidħlu s-sema. Inti l-bieb tas-Sultan Oli, bieb li minnu id-dawl feċ fuqna. Ħajjifirħu il-ġnus mifdija, għax bik Verġni sabu il-ħajja. Għamelin t-linsebħu f'kollox lil-Missier lil-Kristu ibnek u l-Ispirtu li bħal blibsa taġmil kbir zejnuk bil-grazzja. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna s-Salvatur tad-dinja, issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej. Idħol għalina quddiem ibnek. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċa għalik imxenna jiena, bħal artnis fa maħruqa b'ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxa bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja u xoftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbierkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nimtela u jannilek fommi b'xoftejn ferriħa. Meta mindut fuq riexi fejk niftakar u naħseb fuqek fis-sarijiet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Mijek tingħaqad ruħi, int tweżinni bil-leminija tiegħek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna is-Salvatur tad-dinja. Issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Int is-sebħ ta' Ġerusalem, int il-ferħ ta' Iżrael, inti il-ġieħ tal-poplu tagħna. Birku emejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għolluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smawiet il-mulej. Birku il-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej,
Birku kwikeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej, birku irjieħ kollha il-mulej. Birku naru sħana il-mulej. Birku bartu ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej, birku silġ u bart il-mulej. Birku ġlata u silġ il-mulej. Birku l-jieli u ġranet il-mulej. Birku dawl u dlam il-mulej, birku beraq u sħab il-mulej. Ħad birek l-art il-mulej. Ħad faħru tollieħ għal dejjem. Birku muntanji u għoljiet il-mulej, birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Birku wejjun il-mulej. Birku ibħra u xmajjar il-mulej. Birku ħud kbir u kull ma jżidx fl-ilma il-mulej. Birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku bejjem u mriħel kollha il-mulej. Birku wliet il-bnedmin il-mulej. Birek Izrael il-mulej, faħruh u għolluh għal dejjem. Birku qassisin tal-mulej il-mulej. Birku għaddejja tal-mulej il-mulej. Birku spirti u rwieħ tal-ġusti il-mulej, birku qaddisin u intom ta' qalbhom li il-mulej. Birku Ananija, Azarija u Misael il-mulej. Faħruh u għolluh għal dejjem. Imbirku il-missier u lill-liben u lill-Ispirtu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema. Ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Inti s-sebħ ta' Ġerusalem, inti l-ferħ ta' Izrael, inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Għannu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Izrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew l-Sion bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u sebbaħ lil-fqajrin bir-rebħam. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom u sjus b'żewġ tixfar f'idejhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu kastik lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen islaten tagħhom, birbit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom, dan ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għax hu li bbisni bil-bis is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħala tagħmmar fid-dar tiegħu. U ħatara fost kulħadd. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Imbirka jent Verġni Marija mill-mulej Alla loli aktar minn nisa kollha tal-art. Nqumu bil-wieħ bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-loli iż-żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fi triq taslim. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien imbirka int Verġni Marija mill-mulej Alla loli aktar minn nisa kollha tal-art. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni. Infaħruh u nitolbuh
تدخل علينا قديمك أمك مولاي. Salvatur tad-dinja, bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel l-ommok minn kull teba ta' dnub. زمنا صافية ومبيدة من ذنوب. Feddejtana, int għamilt lill-Verġni bla teba Marija, amara tiegħek l-iżjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. عملنا تمبيو اللي فيه يعمر ديم لسبيرتو تياك. Ver Petern, int għallimt lill-ommok tażel għalija is-sem it-tajjeb. أعطينا اللي نعمله بحالة باللي نفتشوا لك اللي صححنا على الحياة تدين. Sultan ta' Slaten, inti riet li jommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. أعطينا الجراتيا لحسابيتنا يكونوا ديم في الهويش تالسما. Sit is-sema u l-art, int qiegħed lill-Verġni Marija sultana fil-leminija tiegħek. أعمل يكون يستحقنا نستهبوا معها في الجلوريا. Niġbru t-talbit tagħna bit-talba tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Għamil mulej li l-imqazza Marija dejjem verġni, bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna filena u wisliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu sidina li ju Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej.
fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Elsa Boħaġar. Wasalna eżies fit-13 l-erba. Jew inkomplu din il-mixja ma' Marija. Jew inħalluna tmexxija f'dan il-pellegrinaġġ tagħna lejn is-sema. Jew inħalluha takkumpanjana, tigwidana fit-triq li twassal għand il-Missier. Kellhom ukoll il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' Santa Marta. Marta li taqdi jisservi, Marta li tagħmel l-istqarrija tal-fidi fi Kristu irxoxt bħala l-qawmien tal-ħajja. Għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin namlu il-Qudiesa tal-Marija bħala ġbija ħajja tal-Knisja. Marija l-om tal-Knisja. U għalhekk aħna fit-talba tal-Ave Marija nitolbuha u ngħidula itlob għalina mit-inbin. Nitolbu. U Alla, bħala ġbija l-aktar safja tas-seta u t-tieba tiegħek, tiddi fil-Knisja il-Verġni Marija, l-aqwa u l-isbaħ frott tal-fidwa. Għamel li l-poplu tiegħek fil-mixi tiegħu f'din id-dinja dejjem iħares lejn il-Verġni Marija ħajaraf jimxi sew wara Kristu sakemm jasal għal dik il-milja tal-glorja li b'ferħ kollu eġġa jara fil-Verġni Marija. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, ejjew inħobbu l-xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u mwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla, għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina. Għax Alla bat lill-ibnu l-waħdieni fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba. Mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax ħabna u bat lill-ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Eżiż, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu l-xulxin u jammar fina u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna nagħmlu fih u hu fina għax tagħna semm mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda lil Missier bat lill-Iben is-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqal li Ġesu u l-Iben ta' Alla jammar fih u hu f'Alla. U aħna rafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ngħidu, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ngħidu, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi? Ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibli.
Min kull biża tiegħi ħelisni ngħidu ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu leħ u jiddi bil-fer f'wiċċkom. U ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu ngħidu ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-aġlu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħin il-bniedem li jisken fih ngħidu ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżgħu mill-mulej għad-disin tiegħu. Xejn ma joqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jbatu l-ġuħ. Min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu ngħidu ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. U mabib għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej. Min jimxi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna lud kienu ġew għand Marta u Marija biex ifarġuhom minħabba ħuhom. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu, mulej, kieku kont hawn, ħija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma inti titlob lill-Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu għalilha, ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta, jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Għalilha Ġesu, jiena huwa l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix, u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu inti dan? Iva mulej, wiġbitu. Jiena nemmen li inti il-Messija, li ben ta' Alla l-ħaj, dak li ġie fid-dinja. Il-kelma tal-mulej. Kemm sabiħa din l-istqarrija li tagħmel Marta lil mulej. Jiena naf li kull ma inti titlob lill-Alla, Alla jagħtihulek. U b'din is-sentenza rrid inkomplu anke it-tifsira tagħna f'dawn l-erbgħat kif qegħdin nagħmlu, qegħdin naqdu kelma kelma u nispjegaw l-iktar talba komuni, it-talba tal-Eva Marija. Illum f'dan l-14, it-13 l-erba' imisna il-frażi meta aħna fil-qaddisa ngħidu itlob għalina midinbin. Ħafna drabi meta tkun sejjer il-ħanut, aktar u aktar meta nibdew nikbru u nibdew ninsew, x'tagħmel? Tagħmel lista u tibda tikteb xi trid tixtri. Ħafna drabi aħna anke hawnhekk il-Knisja jew quddiem il-Madonna nagħmlu lista ta' x'affarijiet li rridu nitolbuha. It-talba tas-sliema ma tallimniex hekk. Tallimna proprjament il-kontra. It-talba tas-sliema kif rajna hija talba kollha tifħir lil Marija, tislima lil Marija, tifħir lil dak li twilet minn Marija. Imbierek il-frott
tal-ġuf tiegħek. Fit-talba kollha hemm din il-frażi biss fejn lil Marija nitolbuha u ngħidula itlob għalina. Kelma sempliċi. M'hemmx għalfejn tagħmlilha lista. Tafu għaliex? U tifhmuni, ħanġib eżempju mill-ħajja tagħna ta' kuljum. Araw b'tarbija ċkejkna. X'inhi t-tarbija? Għandha bżonn tiekol. X'inhi t-tarbija? Hija għajjiena. X'tagħmel it-tarbija? Li għadha ma tafx titkellem. Tibda tikbi. U l-om tifhem x'għandha bżonn it-tarbija tagħha. Hekk ukoll it-talba tal-qaddisa. Meta aħna bħala Għoliet Marija aħna rridu nersu qudiema qisna tfal żgħar imma fiduċjużi li din l-om lili u lilek tafni, tismani. M'hemmx għalfejn nagħmel 1000 lista. U dan il-kliem ifakkarna f'dak li qalilna Ġesu innifsu. X'qalilna? Intom u titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani, dawn minn għalihom li aktar ma jgħidu iktar jinstemaw. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Marija fit-talba tal-qaddisa dan li qed tirrepetilna. M'hemmx għalfejn tiġi qudiemi b'1000 lista. Ftakar li jien ommok li Alla missierek diġà jaf il-ħtiġijiet tagħkom qabel ma intom stess titolbuh. Mela t-talba taslima lilna tallimna nersqu għand Marija fiduċja ta' tarbija ċkejkna. Imma wkoll mhux biss bil-fiduċja imma wkoll nuru aħna minn aħna. Itlob għalina. Għaliex? Għax jiena midneb. Għax jiena fraġli. Ejjew ma nistħux nippreżentaw l-umanità tagħna fraġli f'ridejn Marija. Għaliex f'Marija is-sema u l-art ingħaqdu. F'Marija Alla jaqqat miegħu lill-bniedem. Fil-ġuf ta' Marija Alla juri ħniena ma' kull bniedem u juri jimħabtu. Għalhekk Marija tfakkarna li Alla huwa dejjem lest li jilqa' t-talb tagħna li jaħfer in-nuqqasijiet tagħna. Araw kemm hi sabiħa din it-talba li ħafna drabi aħna ngħidu mingħajr ma nifqu nirriflettu ftejt. Itlob għalina, jiena midneb. Nafda fik. Inħabb poġġi l-ħajja tiegħi f'idejk u Marija. Kif l-aħħar mill-aħħar b'umiltà kbira Alla poġġa ħajtu f'Marija. Tiftakru l-ġimgħa l-oħra rajna kif Alla jinżel fil-ġuf ta' Marija dak li ħalaq il-bniedem għandu l-bżonn tal-qadi, tal-edukazzjoni, tas-servizz ta' Ommu Marija. Itlob għalina mid-inbejl, x'qed ngħidula? Qed ngħidula itlob għalina biex fuqna tinżel il-maħfra u l-ħniena. Biex fejn hemm il-mibeda fil-qalb tagħna titwilet l-imħabba.
fejn hemm il-biża' u forsi naqtaw qalbna mill-ħnina ta' Alla, terġa' tinbet il-fiduċja, it-tama. Fejn nagħmel esperjenza ta' dlam ta' dnub li jirbaħ fuqi, nemmen li l-ħnina ta' Alla hija dawl li ddawwa lil ħajja tiegħi. U fuq kollox nemmen li anke l-mewt m'għandix l-aħħar kelma. Il-mewt tintrebaħ ukoll mill-ħajja ta' Alla. Itlob għalina. Interessanti. Kif waqt li jien qed nitlob l-Ave Marija, anke jien qiegħed waħdi, ma ngħidiliex itlob għalija, imma ngħidu itlob għalina, anke meta int qed tgħid ir-rużarju waħdek. L-istess ħaġa li nagħmlu fit-talba tal-missierna. Ma ngħidulewx lill-missier missier li inti fis-smewwiet, imma ngħidulu missierna. U din hija xi ħaġa oħra sabiħa li tgħallimna din it-talba tal-Ave Marija. It-talba tan-nisrani ifhmuha din. It-talba tiegħi u tiegħek qatt mija tiegħi biss. Imma hija t-talba universali. Anke meta jien qed nitlob waħdi fil-kamra. Għaliex in-nisrani il-kol kemm aħna nagħmlu parti mill-ġisem mistiku ta' Kristu. Mela aħna qatt m'aħna weħidna. Kif Alla huwa dejjem magħna, Alla wkoll jaqgħadna dejjem flimkien. U għalhekk it-talba personali tiegħi issir dejjem talba universali. Infatti dawn l-istess kliem nerġgħu nirrepetuhom b'mod aktar elaborat fit-talba tas-Salve Reġina. Meta aħna l-Omna Marija ngħidula lilek ingħajtu, tiftakru it-tarbija li tgħajjat u tibki għax għandha bżonn l-imħabba ta' omma. Lilek ingħajtu aħna u l-Eva, lilek nitnedu aħna nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina lil min għandna bżonn aħna. Għandi bżonn lil Kristu. Dik hija l-akbar grazzja li jien għandi bżonn, mhux il-lista ta' ħafna affarijiet, għamel li jekk, tini jekk, għamel din, għamel li jiġri jekk. Aħna għandna bżonn ħaġa waħda. Għandna bżonn lil Kristu. Għandna bżonn li niltaqgħu miegħu. Għandna bżonn li bħal Marija aħna wkoll inħadnuh f'idejna. U nispiċċa llum hekk b'talba sabiħa li jagħmel Sant'Antnin ta' Padova lill-Verġni Marija u jgħidilha hekk: O Sinjura tagħna u tama waħdinija, aħna nitolbuk dawwa l-ħsieb tagħna bil-ġmiel tal-grazzja tiegħek. Saffi r-ruħ tagħna bil-bjuda tas-safa tiegħek. Saħħaħ il-qlub tagħna bil-ħeġġa u l-ħerqa għaż-żjara tiegħek. Id-duwa tal-ħniena tiegħek tfejja il-ġrieħi ta' dnub. Hekk nistgħu naslu għal festa ta' dejjem bil-għajnuna ta' dak li ried jitwielet minnek. Lilu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Raw kif anke din it-talba, anke meta aħna nitolbu lil Marija, qatt mija talba personali lil Marija, imma hija talba permezz ta' Marija li tasal dirett għand Alla l-Missier. Ejjew għalhekk issa nqumu bil-wieqfa u nresqulu l-Missier għad-dejs tagħna it-talbiet tal-Knisja, il-ġisem mistiku tiegħu. Nitolbuk mulej biex tagħti l-Ispirtu Qaddis tiegħek il-Knisja biex hija wkoll bħal Marija tkompli ta' kuljum tqarribna dejjem aktar
lejn ibnek Ġesu biex narfuh u nħobbuh. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tkompli tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuq iż-żgħażagħ tagħna biex anke huma bħal Marija jarfu jisimgħu is-sejħat u b'fiduċja iwieġbu għas-sejħa tiegħek. Nitolbu. Itlob għalina midinbin. Kompli kun għalina u verġni jimbirka. U kompli wassal lilna aħna li aħna ġarar tal-fuħħar, il-ħniena u l-imħabba ta' Alla. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummuk Marija, kompli mulej qaddes u birek il-familji tagħna. Għamil li qatt ma jonqoshom l-imbejt tal-ferħ, l-imbejt tal-imħabba vera. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Ejjew fiskiet. Nerġgħu nirripetu dawn il-kelmiet tal-Ave Marija u lill-Omna Marija ngħidula itlob għalina midinbin. Missier, int li battilna lill-ibnek fil-ġuf safi ta' Marija biex ikun il-mulej Alla tagħna. Ixħed fuqna l-ħarsa ta' mħabba u ħnina biex aħna wkoll nikbru f'imħabtek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Tnaddafna mulej l-offerta li jagħmilna lill-ismek u tagħmel li l-Knisja tiegħek minn jum għal ieħor dejjem aktar issir tixbaħ lil Kristu dak ix-xebħ li tara u tfaħħar fl-om glorjuża tiegħu u li jgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int fil-Verġni Mqazza Marija tajt lill-Knisja tiegħek ġbija l-aktar safja tad-dmir tagħha ta' u tal-glorja li jagħti kollha. F'Marija il-Knisja tara verġni magħrufa għal fidi sħiħa, tara għarusa marbuta brabta ta' mħabba li ma tinħal qatt ma' Kristu il-għarufs tagħha u s-sieħba tiegħu fil-passjoni. Tara li nislet iben taħt id-del tal-Ispirtu Santu, kollha ħerqana għal ġid tal-bnedmin kollha, tara sultana mżejna bġawar ta' virtu li bsa x-xemx u b'kuruna ta' kwiekeb fuq rasa imsebħa għal dejjem fil-glorja ta' Sida. Bieħ il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-Eżerċitu.
Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddi salek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj l-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħofżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja.
ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Għamil mulej li l-Knisja tiegħek imwettqa bil-qawwa tas-sagrament tal-Ewkaristija tħaffef timxi l-qudiem fit-triq tal-Evanġelju sa ma tasal għad-dera ħinja tasliem li ġa qiegħda tgawdi għal dejjem il-Verġni Marija il-qaddejja ċkejkna tiegħek. Bi Kristu Siedna. Kif tafu dawn l-erbat li issa kull ma baqa biss huma 2 għax illum huwa 13 l-erba baqa l-14 l-erba u l-15 l-erba. Isibu l-qofol tagħhom fil-velja tal-Assunta. Kif tafu din dejjem issir fuq it-suntier tas-santwarju. Sissa il-velja ħassir. Sintendi ikollna nagħmlu anke xi distanzi fuq it-suntier imma issejr barra fuq it-suntier. Nżommu id-distanzi u nieħdu il-prekawzjonijiet kollha meħtieġa. Kif mill-ġdid nerġa' infakkarkom li qegħdin nirrakkomandaw li hawnhekk f'dan is-santwarju tilbsu il-maskra. Għandkom miktub fil-bieb tilbsu il-maskra. Ejjew inkomplu nipproteġu u naħsbu f'xulxejn. It-tieni ħaġa dakinhar tal-velja, wara il-velja titkompla l-adorazzjoni fi skiet fis-santwarju u jkun hawn qudiesa oħra f'nofs il-lejl. Ejjew ngħidu flimkien it-tliet Avamarijiet li talbitna ngħidu Omna Marja u npoġġu taħt il-mant tagħha il-familji tagħna, partikolarment il-morda tagħna, dak kollha li huma imweġġejn jew qed ibatu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.